Il-festa tal-Għid il-Kbir iġġib magħha bosta tradizzjonijiet tal-ikel, fosthom it-tisjir tal-qaq tal-Apostli. Drawwa Maltija li tmur lura mijiet ta' snin ilu meta missirietna kienu jfakru r-randan u l-ġimgħa mqazza. Il-ħin biex issir qaqa jinvolvi proċess twil li għanju segwa mill-qrib mal-furnara fħal-qormi. Għawna tagħmel it-tqiegħ u ilma u per u ħmira u tagħmel ġalbajla taħallija kwartaddu. Mbagħad tagħhom biċċiet skont kemm dir kaka tiegħek kbira u mbagħad wara tgħaddija ħalli kif tistrieħ tagħmel miġġa l-magna toħroġ ġejsa bħal forma ta' bezzun, tħalli ftit żgħira oħra tistrieħ ta' 5 minuti. Tirrim blaħħa tagħmel ġun ġlien. U mbagħad kif tagħmel kaka tonda u tagħmel l-lews u taqsamhom mbagħad tħallija tistrieħ ftit wara. Mbagħad tħallija tistrieħ ċal-prover biex tħallija tikber hawnhekk. U wara tiftarħa kibret, wara żew taqs 20 minuta. Indaħħalhom kwarta fil-forn. Il-furnara jgħidu li fl-aħħar snin naqas il-beħ tal-qaq, mhux għax m'għadhomx popolari, imma xawn aktar minn fejn jinbjaw. Ix-xogħol qabel kien ħafna differenti mill-lum, kien jinbjaħ ħafna iżjed mill-lum qabel, għax il-familja kienet tiddependi mill-ħobża Maltija, illum kważi qed warraba l-ħobża Maltija, il-familja u. Illum il-ġurnata matul il-ġimgħa mqazza dan il-furnar fħal-qormi ibih mal-100 qaqa kuljum. Ikel ieħor tipiku ta' dan il-perjodu huma l-figolli, il-karamelli, bajta ċ-ċikkulata u l-kwaresimal.